il-Belġju, id-Danimarka, il-Ġermanja, il-Greċja, Spanja, Franza, l-Italja, il-Latvja, il-Lussemburgu, l-Awstrija, il-Polonja, il-Portugal, is-Slovenja, is-Slovakkja. Dawn huma l-pajjiżi li ppreżentaw il-pjan ekonomiku tagħhom lill-Unjoni Ewropea fi żmien stipulat sa 30 ta' April. Id-doppju tal-ftit pajjiżi li semma l-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana. Ara li nista' ngħidlek li kull ma ppreżentaw jekk minister żball xi 5-6 b'kollox. Meta fil-verità hemm 14 il-pajjiż li diġà telqu jiġru. Kelliema għall-Kummissjoni Ewropea konferma ma' Net News li l-Gvern Malti għadu ma ppreżentax il-pjan tiegħu minkejja li ftit tal-jimilu il-Ministru Silvio Xkembri prova jgħid bil-kontra. Il-proposti tal-Kupru Ekonomiku tagħna diġà lesti fil-fatt hemm ukoll preżentati. Iżda l-fatt li l-Gvern ta' Abela baqa' ma ppreżenta xejn huwa konfermat minn komunikazzjoni li rċieva dan l-istazzjon mill-Kummissjoni Ewropea. L-istess kelliem tal-Kummissjoni spjegalna li jekk kif pajjiż jippreżenta l-pjan tiegħu dan imbagħad irid jiġi approvat u eventwalment implementat. U f'dan l-istadju l-imbagħad stat membru jibda jirċievi il-pagamenti. Pajjiżi li diġà ppreżentaw il-pjan tagħhom skattaw dan il-proċess u għaldaqstant għandhom ċans akbar li jibdew triq tal-kupru tagħhom hekk kif jibdew jibbenefikaw mill-pakkett finanzjarju ta' miljuni ta' euro. Dan il-pjan fil-każ ta' Malta huwa responsabilità tas-Segretarju Parlamentari Stefan Zrinzo-Azzopardi kif ikkonferma magħna il-Ministru Clyde Caruana. Ir-responsabilità hemmhekk taqa' taħt l-uffiċċju li huwa li għandu x'jaqsam mal-affarijiet tal-Unjoni Ewropea, ġifieri li huwa mmexxi mis-Segretarju Parlamentari Stefan Zrinzo-Azzopardi. Mhux magħruf għaliex il-Gvern Malti waqa' lura fil-preżentazzjoni tal-pjan tiegħu. Madankollu diversi msieħba soċjali li suppost il-Gvern ikkonsulta magħhom fit-tfassil ta' dan il-pjan tal-kupru ikkonfermaw magħna li sa issa għadhom ma ssejħux la minn Kastilja u lanqas mis-Segretarju Parlamentari responsabbli. Il-pjan għadu lanqas ma ġie ppreżentat fil-Parlament Malti.